Darba waħda kien hemm mara li kienet tħobb is-sajjar ħafna. Ftit il-bot mid-dar tagħha kien hemm ġnien kbir. U għalhekk meta jkollha bżonn xi werqa tursin, dik il-mara kienet tmur f'dan il-ġnien u taqta' ftit minnu. Darba waħda, waqt li kienet qed taqta' t-tursin, titfaċċa qudiemha mara xieħa u kera. Din kienet saħħara u n-nies kienu jgħidula inna n-nawla. Ix-xieħa ħatfet lil mara minn ida. Li nosservak, tiġi tisraq li t-tursin. Immissa qbattek u set pattija qares. Le, jasra ħallini, natik kull ma trid. Kollox sew mela. Inti dal-waqt se jkollok tarbija. Meta t-tifla jkollha 10 snin, trid twedni li tagħtili. U trid issemmiha Torsinella biex tibqa' tiftakar fil-weda tiegħek. Kollox sew, imissa ħallini. Wara ftit xhur dik il-mara kellha tifla u semmieta Torsinella. It-tifla kibret u kellha xar tas-sew sabiħ, twil minn lewn id-deheb. Darba waħda, meta t-tifla kellha 10 snin, iltaqet mas-saħħara li kienet qed tistennija ħirġa mill-iskola. Din qabditha minn xara u kaxkrita magħha. Inti issa tiegħi għal kollox u għal dejjem. Għax ommok hekk weditni. Bil-biża' t-tifla ħassa ħażin u meta stempħet sabet ruħha ġo palazz kbir. Dan la kellu twieqi u lanqas bibien, imma l-art tissaqqa fil-ħitan u l-amara kienu kollha tad-deheb. Issa int se tibqa' tgħixha għal dejjem. Jekk tobdini inkun inħobbok ħafna u nkun ħanina miegħek. Imma jekk ma tobdinix, brasek idur. Imbagħad ix-xieħa bdiet iddawwara mal-palazz kollu. Kif qed tara? Hawn m'hawnx bibien. Imma jekk kun trid tgħaddi minn kamra l-oħra, għid biss owla. U ssib ruħek f'kamra differenti. Imma rax se ngħidlek. Qed tarah dak l-armarju t'hemmhekk? Qis li dak ma tiftħu qatt. Meta jkun il-waqt, ngħidlek jiena x'fih. Immara ma jfettillek x'tiftħu. U issa ħod il-imsella u dawn il-labar. U meta jien ma nkun xaw, oqgħod taħdem is-suf. U ma dal-kelmiet is-saħħara sparixxiet. Torsinella sewdet qalba ħafna li kienet mifruda minn omma, imma dak il-palazz kien tassew sabiħ. Qattet il-ġurnata kollha ddur minn kamra l-oħra billi tgħid awla. Kien fih 40 kamra b'kollox. Flaxija, Torsinella tisma' l-leħen tas-saħħara jgħidilha: Torsinella, misma xarek dik l-imsella. Dendel xarek owla, ħalli titla' nanna ewla. Torsinella messet l-imsella ma' xara, u f'daqqa waħda xara beda jikber u jitwal u mela l-kamra kollha. Dendlet xara l-isfel u s-saħħara telet miegħu. U hekk għaddew is-snin. Bil-mod il-mod Torsinella anki nsiet lill-omma u bdiet tidratex mas-saħħara f'dak il-ġmil ta' palazz. Biż-żmien talmet ukoll tagħmel xi sħarijiet bħal ngħidu aħna tibdel in-nies f'annimali jew f'oġġetti. Darba waħda, Torsinella ftakret f'dak l-armarju li s-saħħara kienet qaltilha biex ma tiftħu qatt. Il-kurzità jelbita. Ara xawn 3 kobob tas-suf, waħda ħadra, waħda ħamra u oħra blu. Taj dawn għal xiex qegħdin hawn. Għodwa waħda, Torsinella tisma' lil xi ħadd jgħidilha: Torsinella, misma' xarek dik l-imsella, dendel xarek owla, ħalli titla' nanna ewla. Torsinella ndunat li dak ma kienx il-leħen tax-xieħa, imma xorta waħda messet l-imsella ma' xara. U wara ftit jitfaċċa qudiemha prinċep sabiħ. Kemm il-darba rajt lil dik ix-xieħa tajt dak il-kliem u narati jilha tixxabbat sat-tieqa ta' fuq nett, imma qatt ma kont nobsor li hawn ġew tfajla sabiħa bħalek. Torsinella malajr qaltlu bil-ġrajja tagħha kollha
Naraw kif namlu biex inħarbek minn hawn. X'waħda din qed nisma' lis-saħħara ġejja. Isa, ersaq lil hawn. Jiena tallimt nagħmel isħarijiet ukoll. Ejja ħalli nibdlek f'banketta. Torsinella, misma xarek dik l-imsella. Dendel xarek owla, ħalli titla nanna ewla. X'inhu jiġri? Xrieħa ta' nisaw? Xi tridu jiġri nan? Hawn ħa, poġġi fuq dil-banketta. Meta s-saħħara telqet mill-ġdid il-barra, Torsinella bidlet il-prinċep kif kien qabel. Il-prinċep u Torsinella bdew jiltaqgħu kuljum. Imma Torsinella dejjem kienet tibża taħrab għax kienet taf li s-saħħara tkun taf kollox u żgur jirnexxiela taqbadhom. Darba waħda, is-saħħara qaltilha: Torsinella, talli inti obdejtni dejjem. Illum irrid nurik xem f'dak l-armarju. Ersaq li hawn. Qed tarhom dawn it-tlet kobob. Bijom ma jkun jista' jaqbdek ħadd. Torsinella tgħix kemm ferħet meta saret taf f'dan kollu u meta l-għada wasal il-prinċep qaltlu b'kollox. Mela nistgħu naħarbu issa stess. Mur ġib kemm lożor issib ħalli norbtuhom flimkien u niddendlu magħhom għal isfel. U mur ġib ukoll dawk it-tlet kobob li hemm fl-armarju. U hekk għamlu, iddendlu mal-lożor u ħarbu. Meta waslet is-saħħara u sejħet lil Torsinella għal darba 2 u 3 u Torsinella baqgħet ma ġbitix, is-saħħara malajr femet kollox. Arqed bija jaminaw li ittraditni. Imma tibżax, miegħi għandha tagħmilha, naqbada u noqtola. U telqet tiġri kemm tifla ħal warahom. Wara ftit kienet għodda laħqithom. Isa Torsinella, fittex waddab waħda mill-kobob. Torsinella wadbet il-kobba l-ħadra u din f'daqqa waħda nbidlet fi ġnien kbir mimli siġar u xejjex. Is-saħħara ħassitha bħal mitlufa fi ġnien kbir bħal dak u sa ma rnexxiela toħroġ minnu, Torsinella u l-prinċep laħqu dbedu biċċa sewwa. Imma bis-sħarijiet tagħha is-saħħara ma demitx ma reġgħet laħqithom. Torsinella, ħaffef, waddab kobb oħra. U Torsinella wadbet il-kobba l-blu li minnu fih inbidlet f'baħar bla tarf. Is-saħħara bdiet tom u tom b'saħħitha kollha, sa ma fl-aħħar irnexxiela tasal sax-xatt. Fil-bogħod, il-prinċep lemaħ il-palazz ta' missieru. Kważi wasalna, dal-waqt inkunu ħilsa għal dejjem. Immissa s-saħħara kienet biss ftit passi l-bot minnhom. Torsinella xeħtet l-aħħar kobba li kien fadlilha u f'daqqa waħda il-kobba l-ħamra nbidlet f'ħuġġiġa nar. Is-saħħara sabet ruħha ġnofs il-ħuġġiġa bdiet tajjat u twerżaq u fi ftit ħin is-saħħara saret irmiet. Torsinella u l-prinċep waslu fil-palazz tar-re u r-reġina u malli l-prinċep ippreżentalhom il-Torsinella kulħadd ħa grazzja magħha. Fi ftit ġimgħat saret il-festa tat-tieġ u l-għada stess ir-re ċeda t-tron lill-ibnu u Torsinella sabet ruħha reġina. U hekk hija u żewġa għexu kuntenti għal bqija ta' ħajjithom.